L-Aġenzija Internazzjonali tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu DBRS Morningstar reġgħet ikkonfermat għal darb'oħra l-ogħla klassifikazzjoni li kienet tat lill-ekonomija Maltija, dik ta' A għolja b'tendenza stabbli. Din il-klassifikazzjoni hija sostnuta mill-isħubija ta' Malta fiż-żona tal-Ewro, mill-livell moderat ta' dejn pubbliku li għandu l-pajjiż u mill-pożizzjoni esterna soda tiegħu kif ukoll mill-pożizzjoni finanzjarja b'saħħitha tal-familji Maltin. L-Aġenzija Internazzjonali rrimarkat li wara d-daqqa l-isfel li ħadet fl-2020 minħabba l-Covid, l-ekonomija ta' Malta irkuprat malajr mix-xokk tal-pandemija. Dan kien possibbli bl-għajnuna tal-miżuri ta' appoġġ min-naħa tal-Gvern u bl-irkupru fit-turiżmu li kien akbar milli kien antiċipat. Fil-fatt, wara li minħabba l-imxija l-prodott domestiku gross f'pajjiżna x'kien, Malta reġistrat wieħed mill-aktar irkupri ekonomiċi maġlin fl-Unjoni Ewropea kollha, kemm fl-2021 kif ukoll fl-2022. Id-DBRS innutat ukoll li l-impatt tal-invażjoni Russa tal-Ukrajna fuq l-ekonomija Maltija sa issa kien modest anki minħabba d-deċiżjoni tal-Gvern li jifriża l-prezzijiet bl-imnut tad-dawl u tal-fuel. Fir-rapport tagħha l-Aġenzija nnutat it-tneħħija malajr ta' Malta mill-lista l-griża tal-FATF f'Ġunju li għadda. Innutat ukoll l-impenn persistenti fil-pajjiż biex jissaħħu l-istrutturi għal kontra l-ħasil tal-flus u l-finanzjament tat-terrorizmu u dik tal-governanza istituzzjonali. Id-DBRS osservat li fl-aħħar 3 snin kien hemm tkabbir qawwi fil-qasam tax-xogħol. Innutat ukoll il-miżuri ta' sapport li tal-Gvern kellhom irwol ewlieni biex l-ekonomija setet taffronta l-pandemija u tillimita l-effetti potenzjali li setgħu jarquha. Barra minn hekk semmiet li l-pakkett ta' appoġġ li qed jagħti l-Gvern biex iżomm il-prezzijiet tal-enerġija stabbli għen biex li l-attività ekonomika jilqala kontra żieda fil-prezzijiet globali tal-enerġija. Minkejja dan l-inflazzjoni żdiedet is-sena li għaddiet minħabba li l-prezzijiet tal-prodotti importati minn barra minn Malta, partikolarment l-ikel, olew bil-qawwi. Ir-rapport ta' DBRS osserva li minħabba tnaqqis ta' ritmu ekonomiku fl-Ewropa u l-effetti tal-inflazzjoni fuq il-poter tal-akkwist, it-tkabbir ekonomiku mistenni jonqos matul is-sena li qegħdin fiha. Madankollu Malta mistennija tiskansa r-riskji ta' riċessjoni fuq medda qasira ta' żmien li qed taffaċċja l-bqija taż-żona tal-Ewro. L-investiment pubbliku mejjun mill-fondi Ewropej huwa mistenni li jibqa' jkun ta' sostenn għal prospetti ta' tkabbir ekonomiku ta' Malta. Filwaqt li rimarkat li l-finanzi pubbliċi ta' Malta b'mod ġenerali huma b'saħħithom, id-DBRS Morningstar iddeskriviet bħala kredibbli l-politika tal-Gvern fejn jitlu l-finanzi pubbliċi u t-tassazzjoni biex jixpruna l-ekonomija. L-Aġenzija Internazzjonali qalet li tmexxija ta' Roberta Bella bħala Prim Ministru issaħħaħ l-aspettattiva tagħha l-kontinwazzjoni tal-Istrateġija Ġenerali tal-pajjiż u għall-impenn politiku ma jaqta' xejn biex fis-snin li ġejjin jibqa' jitjieb il-qafas istituzzjonali u tal-governanza. Fuq Twitter, il-Prim Ministru Roberta Bella osserva li fil-waqt li pajjiżi oħra din friskju ta' riċessjoni minħabba prezzijiet għoljin tal-enerġija, il-politika tal-Gvern Malti li jagħti sostenn ipproteġiet lill-azjendi u lill-familji minn dan ix-xokk. U għawiet li l-Gvern imexxi minnu se jibqa' ta' bil-ħaq jagħmel differenza fil-ħajja tan-nies. Waqal ukoll il-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista tal-ħadd filgħodu se tkun okkażjoni oħra biex tiġi spjegata l-viżjoni tal-Gvern għal pajjiżna.